Bejn l-1940 meta nbena u l-1945 f'Auschwitz inqatlu mal-1,100,000 persuna, miljun minnhom Lut. Ħafna twasslu hawnhekk bil-ferrovija u fuq id-daħla tal-kamp kienet tilqagħhom it-tabella bil-kliem ix-xogħol jagħmlek liberu. Ir-reġim Nażista mmexxi minn Adolf Hitler rid jeqret il-Lut kollha fl-Ewropa, total ta' 9 miljun persuna, u nstab li l-kmamar tal-gass kienu l-aktar effiċjenti. Kif kienu jaslu Auschwitz, il-priġunieri kienu jintgħażlu mill-gwardji u dawk li jidhru fiżikament dgħajfa bħat-tfal u l-anzjani kienu jintbagħtu mill-ewwel għall-qatla, waqt li l-oħrajn imġela jaħdmu f'kundizzjonijiet tal-biża'. Kull priġunier kien jitlef ismu, jiġi mmarkat b'numru għal-omru fuq idejh, il-bniedem isir letteralment numru. Il-maġġoranza nqatlu gassjati. Rini Solt kienet priġuniera f'dan il-kamp ta' konċentrament. And then they Kienu mbuttawna għal ġo kamra li kienet isa doċċa. Kulħadd kienet jitlob. Janna jew ibus lil xulxin. Kienu qalulna li din kienet l-aħħar sija tagħna. That was our last hour. Huwa diffiċli tiddeskrivi twerżi li kien joħroġ minn hemm. Imma ma kienx idum ħafna. Wara xi kwarta kienu kun hemm silenzju perfett. Sonderkommando. Ma' 7,000 priġunier salvaw mill-ħruġija tan-Nażi meta nħelsu mit-truppi Sovjetiċi nhar is-27 ta' Jannar 1945. Uħud mill-ftit persuni li jgħixu l-ħruġijiet f'dan il-kamp u għadhom mimlija bl-omor għada se jieħdu sehem fiċ-ċerimonja li ser tfakkar it-80 sena minn dun ħelsu. Fiċ-ċerimonja Malta ser tkun irrappreżentata mill-President Miriam Spiteri de Bono. Preżenti wkoll Jonathan Farrugia minn Flash Productions li iddokumenta l-istorja kollha f'sensiela ta' 13 il-episodju li jxandru fuq Television Malta fl-2019. Is-sensiela Pass Pass għal Auschwitz kienet frott ta' riċerka, intervisti ma' priġunieri li nħelsu u filmati li ttieħdu f'Auschwitz stess. Dejjem xtaqt li dan dokumentarju ikun parti mill-Mużew ta' Auschwitz. Is-sena l-oħra, 5 Novembru, kont bat is-Sirjus kollha biex jarawa u ma jikkonfermaw li hija reali m'hemm xejn minn fuq u ma vvintajna xejn biex nagħmlu s-soj aktar. Rawa kollha serious, rawa l-press office ta' Auschwitz u n-nies tagħhom ħasberi. U l-ġimgħa ħarġivejna li minn din il-ġimgħa li s-set 80 sena mill-liberazzjoni ħanippreżentawha biex tkun parti mill-storja mill-Mużew ta' Auschwitz. It-tnejn fl-10 ta' filgħaxija TVN Plus ser ixandar edizzjoni speċjali ta' Pass Pass għal Auschwitz.